Ġie ffirmat ftehim importanti bejn l-Awtorità Maltija għall-Logħob u l-Korp tal-Pulizija blan li tissaħħaħ il-ġlieda tal-kriminalità fis-settur tal-gaming. Il-kap eżekuttiv tal-MGA, Heathcliff Farrugia, fisser kif dan il-Memorandum of Understanding se jħarreġ ħaddiema tal-awtorità biex jiġġieldu dan il-fenomenu. Issa kif ħalinu xulxin? L-iktar ħaġa importanti li hemm fih dan hija training. Għalfiex minnaħa tal-korp ħajkunu din jagħtu training lill-MGA employees fi jidħol is-cybercrime u minnaħa tal-MGA ħankunu din nagħtu training li huwa importanti ħafna fi jidħol l-online gaming kif ukoll il-land-based. Allura naħsbu li bejn il-partijiet il-fatt li ħanatu training lil xulxin ħadd tkun ta' importanza għaż-żewġ partijiet. Il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar fisser kif in-natura tal-kriminalità inbidlet drastikament fl-aħħar snin kawża ta' innovazzjonijiet fit-teknoloġija. Qal li minkejja li l-ekonomija qed tikber brata maġla, is-sena li għaddiet il-kriminalità naqset b'7% li huwa l-akbar tnaqqis mill-2009 l-hawn. Il-Kummissarju fisser kif fil-passat id-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali li jiffoka wkoll fuq reati finanzjarji ma kienx adegwat għal kriminalità tad-dinja tal-lum u għalhekk li fl-aħħar snin saru t-tibdiliet meħtieġa biex tiġi miġġielda aħjar il-kriminalità. Fil-fatt illum id-Dipartiment tar-Reati Ekonomiċi ġie anke maqsum fit-tnejn, għandna assistent kummissarju, għandna supretendent fis-sezzjoni ta' frodi ġenerali, għandna supretendent ukoll fejn jidħlu ħasil ta' flus, money laundering, barra minn hekk l-investigaturi irdoppjajnihom, barra minn hekk nispera li sal-aħħar ta' din is-sena it-taqsima tkun imxiet għal premises ġodda, premises aktar komdi. Min-naħa tagħhom is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri u l-Ministru għall-Intern Michael Farrugia esprimew sodisfazzjon għall-iffirmar ta' dan l-ewwel Memorandum of Understanding tax-xorta tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.